Bl-ewwel domanda. Mela, qed jingħad Dr. Ġirjo, Dr. Ge, qed jingħad illi waqt isiru l-protesti għaliex irridu l-ġustizzja jgħidu. Issa daw hekk naraw x'ġara malajr, jiġifieri da fatti issa li se ngħid. Jiġifieri daw il-gvern offra €1,000,000 għal min jitkellem. Daħlu l-FBI, daħlu l-Europol. Wara 50 jum inqabdu it-tlieta u ġew arrestati. Saret inkjesta pubblika biqbil mal-familja u anka qalu fuq xi se tkun l-inkjesta. Issa jidher li wkoll hemm indikazzjoni li nqabad il-persuna li allegatament kien anka l-moħħ. Jiġifieri dan kollu tista' tgħid li mhux qed titwettaq ġustizzja. Pepe, bir-rispett kollu l-punt huwa ħafna aktar profond minn hekk. Il-punt tiddistingwih bej il-punt legali u l-punt ta' x'wassalna biex inqatlet ġurnalista. Il-fatt li nqatlet ġurnalista fi nifisha huwa tajjeb il-proċess legali jieħu l-kors tiegħu u dawk in-nies li huma involuti f'dan il-qtil makabru jieħdu dak il ħaqhom, però l-istorja ma bdietx fis-16 ta' Ottubru tas-sena 2017. L-istorja bdiet ħafna qabel. U propju għax imbdiet ħafna qabel, saret ħsara l-pajjiżna u ġurnalista ġiet sploduta. Ħanajdlek kif bdiet qabel. Bdiet qabel għaliex kien hawn istituzzjonijiet, organizzazzjonijiet, entitajiet bħalma hija l-Planning Authority istituzzjoni biex in-nies mifhumuna, xogħla dik li tirregola l-bini f'dan il-pajjiż. Hemm ħafna entitajiet oħra li qegħdin hemm biex jaħdmu. Ħantik eżempju. Meta ħarġet il-Panama Papers ħafna qabel allura 16 Oktober 2017, jirriżulta illi kien hawn tnejn min-nies illi fetħu kontijiet il-Panama. U dawn il-kontijiet jirriżulta jidher illi dawn infetħu biex jirċievu commissions fuq dan il-Berek Power Station illi għandna. Jirriżulta pereżempju li hawn awtorità, ħanajlek li mill awtorità li hija l-MFSA, Malta Financial Services Authority. Dina jekk aħna xi ħadd minn hawnhekk jipprovdi servizzi bħalma toffra n-Nexia BT u morru nagħmlu l-affarijiet li riżulta illi għamlet in-Nexia BT, l-MFSA xogħla hu li tinvestigana, tagħmel il-multi fuqna, minn dan ma sar xejn. Ġara wkoll ir-riżulta illi pereżempju minkejja li riżulta dik l-informazzjoni, il-Prim Ministru li hawn wkoll istituzzjoni lil daw it-tnejn min isbaqa jiddefendihom. Ir-riżulta ħanajlek hemm mhux qed jaħdmu l-istituzzjonijiet u kif l-istorja ma tibdix fis-16 ta' Ottubru. Ir-riżulta wkoll li hemm istituzzjoni oħra li jisimha l-FIU. L-FIU għamlet aktar minn rapport wieħed fejn indikat illi hemm xi ħaġa ħażina fuq dawk ir-rapporti ma sar xejn, anzi spiċċajna bil-kapijiet tal-FIU jirreżenjaw wieħed wara l-ieħor bħalma rreżenjaw kummissarji tal-Pulizija. Reazzjoni tagħkom għaliża. Kif qed inti għandna opinjoni differenti. Jien nirrispetta ħafna l-kollega tiegħi, però hawnhekk ma naqbilx miegħu illi l-istituzzjonijiet mhumiex jaħdmu. Anzi kellna prova ċara dawn il-jumejn, mhux dawn il-jumejn biss imma ħammur ftit lura issa, kemm l-istituzzjonijiet vera f'dan il-pajjiż qegħdin jaħdmu. Għandna ħafna inkjesti għaddejjin. Ġifieri dik ma rridux ninsewha il-ħabib tiegħi. Ma bdehomx il-gvern. Il-ħabib tiegħi. Ma bdehomx il-gvern. Imbdehom għax ħaddieħor ma m'hemm xejn. Imbdew l-inkjesti fuq inizjattivi ta' ħaddieħor, għax ħaddieħor ma m'hemm xejn. Ġifieri l-inkjesti li hemm għaddejjin ma ħax inizjattiva Joseph Muscat biex jimdew. Mhux interrompi. Ma importax, Li għandi nikkorreġik għal xi ħaġa li hija manifestament żbaljata. Jiena nimmeċ li bdihom il-gvern qed li hemm l-inkjesti għaddejjin. Kien hemm inkjesti fażulli wkoll, ġifieri xeneġġati Simon Busutti jiġri bil-files vojta rajnihom ukoll. Imħalfin jarmulu l-inkjesti l-barra rajnihom ukoll. Vera kemm kif qed jaħdmu, kemm qed jaħdmu l-istituzzjonijiet f'dan il-pajjiż. Rajna qabel il-50 jum li semmejt int, Peppi, partitarji li jimmilitaw fil-Partit Nazzjonalista jissuttaw il-Komissar tal-Pulizija, jajruh Pulċiner, Komissar tal-Pulizija, u tresqu l-ewwel tlieta min-nies. Ġar hemmhekk imbagħad ħana l-argument. X'qed nagħmilek il-mistoqsija, Minu l-mandant hemmhekk morna passoltri. In-nies dew jitolbu klikka partikolari minnu rajt li sew minnu l-mandat. Il-mandat. Issa għaliex bi prudenza l-pulizija waslu għalli waslu, ix-xifti għajna l-goalpost politikament. Pulizija da ma waslux hemm. Ok, għanza sik xaġa, semmejt il-kommissarju. Fejn il-kommissarju? Għaliex, le, mistoqsija li ma tinċan sa nagħmel il-mistoqsija. Fejn il-kommissarju? Għaliex huwa l-Prim Ministru li qed jitkellem. Suppost għandna istituzzjoni li jisimha il-Pulizija. U di qed tieħu deċiżjonijiet
mingħajr il-permess u mingħajr ma jindaħal il-Prim Ministru, għax jista' jkun f'punt kulħadd tista' tiġridi illi jkollu konflitt ta' interess. Illi xi ħadd jitolbu maħfra u jgħidlu jisa ngħid xi ħaġa fuq dik jew fuq dak. U jgħidlu li għax, filmi, kulħadd jgħaddi minnhom dawn l-affarijiet fejnu l-kummissarju, fejni il-crime conference, ħalli jinformaw in-nies. Tafu fejni. Naħseb jien nista' rispondi ftit fuq din għax anka għamilt. Jew forsi. 15 sena fil-Korp ta' Pulizija, naf ftit kif jaħdem il-Korp ta' Pulizija. Jiena naħseb bħalissa l-Kummissarju mhux moħħu biex jagħmel press briefings. Issa inti saqsejt għaliex il-Prim Ministru qed jaġixxi kif qed jaġixxi. Jekk wieħed jara kif taħdem l-issue tal-Presidential Pardon u għal dan nistieden il-minu interessat hemm artiklu tal-Professur Kevin Aquilina, id-din tal-Fakultà tal-Liġi, li kitbu fl-2013 qabel mal-Partit Laburista kien fil-Gvern u jispjega kif jaħdem il-Presidential Pardon illi għalkemm li dan huwa regolat mill-Kostituzzjoni hija pjuttost ċotta, però bi prattika din dejjem tħadmet b'tali mod illi l-Prim Ministru jitkellem kemm mal-Kummissarju u kemm mal-Avukat Ġenerali. Alla ħares il-Prim Ministru f'dan ix-xenarju ma jkunx jaf ċertu dettalji meta qed tiġi negozjata mal-avukati ta' wieħed mill-li qiegħed arrestati illi hija marbuta mal-kundizzjonijiet irid ikun jaf ċertu affarijiet. U ħanala, Peppi, jiena nippreferi Prim Ministru illi pubblikament qed jerfa' responsabilta qed nitkellmu fuq l-aktar waħda mill-aktar proklami importanti f'dan il-pajjiż illi joħroġ jitkellem pubblikament milli Prim Ministru li qed ipproklama xi ħadd li jmur jiltaqa' miegħu fis-satra tal-lejl, jew Prim Ministru li jgħidilna li ħajsolvi każ kif ikun Prim Ministru jilħaq President jirtira u l-każ għadu ma solvix, Peppi. Tista' tagħmel subscribe fuq iċ-channel ta' Xarabank biex tara ħafna aktar videos tajbin bħal dawk. Ma tistax ma tagħmel subscribe.